bniedem sinċir, determinat, dixxiplinat u li jisma'. Dawn huma l-kliem li jiddeskrivu lil Dun Anton Tewma li se jkun qed jieħu f'idejh it-tmum tad-Djoċesi Awċija bħala d-disa' isqof ta' din il-gżira. Dal-istazzjon tkellem ma' Dun Michael Galja, saċerdot li għal 7 snin sħaħ kien seminarista meta Dun Anton kien rettur tas-Seminarju Maġġuri tal-Qalb ta' Ġesu. Dun Michael għallinna li l-isqof elett għandu pjan ta' kif ħajasal biex iwettaq il-viżjoni għad-Djoċesi tal-Gżira ta' 3 għoljiet. U mill-esperjenza tiegħi f'dawn is-7 snin li għamilt bħala seminarista ma' Dun Anton, il-Dun Anton nafu bħala bniedem illi jisimek, bniedem li kapaċi jisimek, bniedem illi kapaċi analizza s-sitwazzjoni, ir-realtà li tkun fija u jiddeċidi. U bniedem illi għandu viżjoni u għandu pjan ta' kif sa jasal biex iwettaq dik il-viżjoni. Dun Michael għalinna kemm Dun Anton għandu mħabba lejn l-art imqazza. Infatti minn Settembru tal-2007 sa Ġunju tal-2008 l-isqof elett għamel sena sabbatika fl-art imqazza u kiseb diploma fil-formazzjoni biblika minn istitut f'Ġerusalemm. Tkellemna wkoll ma' rettur attwali tas-Seminarju Maġġuri Dun Richard Farrugia fejn spjega kif Dun Anton fil-ħidma twila tiegħu mal-familji dejjem fetaħ idejh għal kulħadd anke għal dawk il-koppji divorzjati jew separati. Nista' nistqal li bniedem ħafna attent għal persuni u anki u bniedem li fil-waqt li hu stess jaħdem ħafna biex jagħti l-aħjar tiegħu jifhem ukoll il-fragilità, il-weaknesses u l-umanità tal-persuni li għandu quddiemu. Infatti anki l-pastorali li kien jagħmel ma' dawk li huma separati, dawk li għaddew minn falliment fi żwieġ tagħhom, ma' dawk li huma id-divorzjati juri l-attenzjoni kbira li għandu lejn il-persuni li ma jiġġudikhomx imma pjuttost jipprova jilqagħhom dawk l-għajnejn ta' Kristu. B'dikriet mill-Vatikan moqri min-Nunzju Apostoliku għal Malta, l-erba' ġimħabbar li Dun Anton Tewma ser ikun qed jieħu post l-isqof Mario Grech li ser ikun qed iħalli lil Għawdex biex jieħu kariga għolja f'Ruma. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.